Inselmilkom u nilqakom għal-programm News.mt. Se nibdew il-programm illum billi nitkellmu dwar it-tattoos. Ħafna għandhom l-impressjoni li persuni taħt 18 sena jistgħu jagħmlu tattoo bil-permess jew il-firma tal-ġenituri tagħhom. Iżda dan kemm huwa minnu. News.mt investiga. Il-tatu hija meqjusa għal uħud bħala arti, għal oħrajn hija parti minn ġisimhom. Iżda l-oħrajn imbagħad qasbiss jifilħu jarawha bajnihom. Illum iżda aħna ġejna hawnhekk biex nitkellmu dwar żgħażagħ li jagħmlu tatu inqas minn 18-il sena. Tkellimna ma' Jean-Paul Attard, tatu artist għal dawn l-aħħar 4 snin, ifisser it-pinġija bħal arti, iżda ma jaqbel xejn ma' tatus li jsiru fuq minorenni. Il-biża' fost dawk li għandhom ħanuta tatus biex ipinġu fuq minorenni hija evidenti. Dan minħabba l-pienin li jistgħu jiffaċċjaw. F'waħda minn ta' telefonati biex naraw jekk stajniex nagħmlu tatu fuq minorenni jekk jiffirmaw il-ġenituri, għalulna hekk. Tara, hi illegali biex tagħmel tatus under 18. Ija. Ġifieri jiena jekk jaraħ xi ħadd u jistaqsi speċi jisma' dik fejn għamilta u jsemmi l-ħanut tiegħi jistgħu jalquni, qed tifhem? Għalkemm tkellimna ma' ħafna artisti li jagħmlu tatu qalulna li ma jagħmlux tatu fuq persuni ta' taħt 18-il sena, dan il-fenomenu iżda qed jiżdied. Fittixna naqra fuq is-sit soċjali ta' Facebook, sit fejn ħafna adolescenti u żgħażagħ jitfgħu ritratti tagħhom u dawk magħrufa bħala stessi. Rajna kif hemm bosta persuni li għadhom fi skola sekondarja jew għandhom taħt 18-il sena li huma mimlin tpinġija. Il-professjonista f'dan il-qasam Jean-Paul Attard jgħid li hawn artisti f'Malta li jagħmlu tatu fuq żgħażagħ taħt 18-il sena. Ħafna minn qed jagħmilhom sfortunatament. Iż-żgħażagħ ovvjament m'għandhomx dik il-paċenzja li jistennew, imma ovvjament ir-responsabilità taqa' f'idej l-artist li jirrifjuta. Fil-karriera tiegħu iltaqa' ma' diversi okkażjonijiet fejn kien mitlub ipinġi fuq adolescenti. Le, kien hemm naħseb jiena xi 6-7 okkażjonijiet fejn saqsewni u kienu persistenti ħafna. Inġib il-missieri miegħi, eċetera, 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 nipprova nispjegalhom li hija legali jgħidulu hija ħadd ma ħajkun jaf il-ħanut u wara l-ħin. U min qed jagħmel dawn it-tatus? Jiena ma nemminx li jiġu biss mingħand dawk li jpinġu bla liċenzja midjar. Komplejna ninvestigaw u ċempilna tatu artist ieħor biex naraw jekk hux possibbli li ssir tatu fuq tifel ta' 15-il sena. Jien bażikament niġi għandi t-tifel u jixtieq jagħmel biċċa u naf jkun jista' dak jew. Irrid il-firma ta' ġenituri. Tiegħi biss ma tkunx biżżejjed dik. Dak biss fortunatament li għana illegali għax ġeneralment koppji li mhumiex flimkien ġieli ġrat vendigazzjoni waħda mill-oħra tifhimni. Din it-tweġib iżda xejn ma niżlet tajjeb mal-Kummissarju tat-Tfal Helen D'Amato. Ma hekk ma tidħolx fil-konsens, ġifieri m'għandekx artiklu li jgħidlek imma jekk ikun hemm il-kunsens tal-ġenitur jew ta' min jieħu ħsieb it-tfal dana jista' jsir. Il-liġi tieqaf dritta u ċara. Ta' tħassib huwa l-fatt li mhumiex biss il-ħwienet liċenzjati li qed jagħmlu tatus fuq minorenni. Imma meta jsiru mhux parlors li huma liċenzjati, mbagħad hemmhekk m'għandekx kontroll. Iktar riskju ta' infezzjonijiet. Iżda liġi Maltija xtajt eżatt dwar it-tatus fuq minorenni. Skont il-liġi, persuna taħt 18-il sena ma tistax tagħmel tatu lanqas bil-kunsens taż-żewġ ġenituri. Il-liġi tajt ukoll li ma tistax issir tatu fuq il-wiċċ, il-pali tal-idejn u fuq wara tal-idejn. News.mt talab lill-Pulizija tarif dwar jekk każi bħal dawn kinux irrappurtati u jekk ittieħdux xi passi dwarhom. Min informazzjoni esklusiva mogħtija lil News.mt irriżulta li fl-aħħar 4 snin kienu biss 3 każi li ttieħdu passi dwarhom il-Pulizija.
ġuvni ta' 17-il sena tressaq il-qorti fit-3 ta' Ottubru 2010 u kien immultat €116.47 ċentesmu. Persuna oħra tressaq il-qorti akkużat li pinġa fuq persuna minorenni. Ta' dan, weħel biss multa ta' €300. F'każ ieħor, il-pulizija stazzjonati f'Ħażabbar resqu tattoo artist minn Witilajn u akkużawh li pinġa fuq ġuvni taħt 18-il sena. Eventwalment, il-qorti ddeċidiet li tagħti l-ħelsien mingħajr ebda kundizzjoni. Bekk jidher b'mod evidenti li l-perċezzjoni ta' ħafna li l-firma tal-ġenituri hija biżżejjed hija l-kollox żbaljata. Fuq kollox, anke min it-tatus huma l-ħobża ta' kuljum tiegħu jappella l-ftit paċenzja u stennija. Kollhom dawn ma jirrealizzawx li kollhom il-vantaġġ li jistgħu jażlu l-artist li jridu. Meta inti għadek taħt l-età, titmur bil-fors għandak li lest li jpinġilek. Id-dinja kollha qiegħda titkellem dwar marda ikkawżata minn virus, l-Ebola virus. Pajjiżna kemm huwa mħejji għall-eventwalità tal-Ebola. Żorna sezzjoni partikolari fl-Isptar Mater Dei u rajna bajnejna. F'Marzu li għadda kien irrappurtat l-ewwel każ ta' Ebola fil-punent tal-Afrika. Minkejja il-virus tal-Ebola mhuwiex wieħed ġdid, ir-rata li bija qed jinfirex ħolqot allarm madwar id-dinja. L-Ebola taqa' taħt l-iktar kategorija għolja ta' mart infettiv perikolus. Dan għaliex din il-marda li tattakka l-organi tal-ġisem hija trasmessibbli u m'hemmx kura għaliha. Fl-2014 kienu reġistrati iktar minn 8300 każ ta' Ebola fil-Liberja, Ginea u Sierra Leone, pajjiżi fejn il-marda infirxet sew. Minnhom madwar 4600 kienu konfermati minn laboratorji, ftit iktar minn 4000 tilfu ħajjithom. Filwaqt li fin-Niġerja kien hemm 20 każ ieħor li minnhom mietu 8 pazjenti. Madwar il-kumplament ta' dinja kienu rrapportati u konfermati 3 każijiet fis-Senegal, fl-Istati Uniti u fi Spanja. Minnhom il-pazjent fl-Istati Uniti biss tilef ħajtu. Al kontrarju tal-perċezzjoni komuni, il-figuri jiġdu li r-rata tal-mortalità tal-Ebola hija ta' madwar 50%. Jispjegalni iktar dwar dan il-kap ta' sezzjoni prevenzjoni infezzjonijiet fl-Isptar Mater Dei Dr. Michael Borch. Jekk inti l-Ebola ma tmutx minnha tfiq u ssir immun. Xi bażikament ma tibqax riskju għal ħadd. Ġismek dejjem isir immun għal Ebola, dejjem se jirreżistija. Imma l-problema hija li sakemm ikun wasal f'sitwazzjoni fejn qed jirreżistija, l-Ebola tkun elbet il-ġisem u tmut. Iżda l-Ebola kif tittieħed? Spjegalna aktar Charmaine Gauci, direttur tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-mart. L-Ebola tittieħed meta inti jkollok kuntatt ma' persuna li għandu s-sintomi, kuntatt ma' fluidi li joħorġu mill-ġisem tal-persuna, speċjalment l-iktar infettivi huma l-remettar, id-diarrea u anke dmija li joħorġu minn ġal-ġisem. U x'inhuma s-sintomi tal-Ebola? Meta persuna jlaqqat l-Ebola, l-ewwel sintomi huma sintomi li huma pjuttost jixbħu tar-rieħ, fejn inti jkollok deni jista' jkollok ukoll ftit uġigħ fil-miskoli, barra minn hekk wara ftit jibdew jiżviluppaw sintomi ta' remettar u anke diarrea. Iktar ma l-virus jimmultiplika ġal-ġisem, hemmhekk jkun hemm iktar effetti, fejn inti jista' jkollok ukoll iċ-ċelluli tal-ġisem li jiddegradaw, jibda jkun hemm ukoll bleeding mill-imnieħer minn wara u anke jista' jkollok ukoll failure ta' ċertu organi tal-ġisem bħal klijur u anke il-fwied. Iżda wieħed m'għandux jinfaxxa rasu qabel jaqsama. L-esperti jfakru li dawn is-sintomi, speċjalment dawk bikrin, mhux neċessarjament ifissru li pazjent ittieħed mill-marda tal-Ebola għaliex hawn mart ieħor b'sintomi simili. Huwa biss meta persuna tkun żaret il-Ginea, l-Liberja u Sierra Leone f'perjodu ta' inqas minn 21 ġurnata minn meta joħorġu s-sintomi li dawn jistgħu jindikaw każ ta' Ebola. Kemm il-darba jkun hemm każ suspettuż ta' Ebola, x'għandek tagħmel? Jekk persuna jkollu sintomi ta' dawn li qegħdin insemmu u jkun mar f'wieħed minn dawn it-tlet postijiet fl-aħħar 21 ġurnata, importanti li jċempel il-helpline tagħna li huwa 21-324-086. Bħalissa dejn sessjonijiet ta' preparazzjoni fl-Isptar Mater Dei konformi ma' strateġiji tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. Dan biex fl-eventwalità rari ta' każ ta' Ebola pajjiżna ikun imħejji sew.
F'dawn aħħar ġimgħat madwar 60 ruħ minn sezzjonijiet differenti fid-Dipartiment tas-Saħħa ingħataw iktar minn 300 sigħa ta' taħriġ għal każ bħal dan. Michael Bort spjega l-proċedura li se tittieħed f'każ li jkun hemm suspett ta' individwu bl-Ebola. F'dak il-każ toħroġ ambulanza, se jkun diġà intaqa' team ngħidulu di Ebola Core Team hawnhekk fejn inkunu ddiskutejna kif sejrin l-istrateġija ta' dak il-każ, kif se nimmaneġjawh. L-ambulanza ħa toħroġ, maħa se jħorġu nies li huma kemm ittrejnjati kif ukoll għandhom il-protective equipment li hemm bżonn. Se jissessjaw il-pazjent fejn ikun u mbagħad iġibuh lura Mater Dei. L-isptar huwa trazzat biex persuna potenzjalment infettata ma jkollix kuntatt ma' individwi oħra. Visrilna dwar dan Charles Mallijat Soppardi, konsulent fl-IDU. Law ġew ir-rotta kollha li jgħaddi minn l-pazjent tiġi tikkontaminata u jista' jkun li l-pazjent ikun tpoġġa fi stretcher isolator biex again jiġi iżolat il-pazjent waqt li għaddej għal ġew daw il-kmamar. U la darba l-pazjent qiegħed hawn ġew ovvjament ma jistax joħroġ sakemm ikollna testijiet li qed jikkonfermaw li x'għandu m'għandux il-pazjent. Jekk ir-riżultat joħroġ pożittiv, il-pazjent ikun iżolat f'kamra armata apposta. Żidna l-ammont ta' ventilazzjoni ġo fihom, għax inti f'daw it-tip ta' kmamar trid l-arja tinġibed u tintefal barra u tinġibed b'mod qawwi, allura f'daw il-kmamar l-arja tal-kamra tinġibed bejwet 20 darba f'sija, ġifieri titneħħa malaj. Ittieħdu wkoll miżuri biex il-pazjent ikun imħares mingħajr ma jkun hemm periklu fuq il-ħaddiema tal-isptar. Titqies bħala erja li hija kontaminata u importanti ħafna li l-erja kontaminata inżommuha kemm jista' jkun f'kamra waħda. Allura għandna protokoll speċjali biex wieħed jimxi fuqhom, mela għandna rotot speċjali kif wieħed jidħol minn il-kamra u mbagħad jerġa' joħroġ, biex jerġa' joħroġ ma jerġax joħroġ minn dik il-bieb, imma jrid joħroġ biex jidħol f'kamra oħra li għandha l-ventilazzjoni ukoll speċjali. Peress li għad m'hemmx kura identifikata f'dan l-istadju, il-pazjent jingħata l-appoġġ u trattament speċjali. Fl-isptar, għalkemm m'hemmx trattament, l-importanti huwa li l-pazjent nissapportjawh, ma ħallux jitlef dem, allura ntuħ blood transfusions pereżempju, ntuħ fluidi biex dan tikkompensa għan-nuqqas ta' fluidi u żommu kemm jista' jkun nissapportjat sakemm ġismu ifejjaq lil nnifsu. Għall-intervista ta' din il-ġimgħa fil-programm News.mt għandna magħna l-Sur Ronald Dattart mill-kumpanija Ernst & Young, EY. Fl-aħħar jiem propju l-ġimgħa li għaddiet il-kumpanija EY kellha konferenza fejn iffukat anke b'mistiedna internazzjonali dwar l-investiment f'pajjiżna u l-futur tal-investiment f'pajjiżna. Fost oħrajn għamiltu stħarriġ fost l-industrija, fost in-nies li jaħdmu fis-settur tal-industrija, n-nies li joħolqu l-impjiegi f'pajjiżna. Minn dan l-istħarriġ irriżulta li kważi 80% tal-investituri huma pożittivi dwar pajjiżna u qalu li Malta hija attrajenti għall-investiment. Minn dak li riżultaw mill-istħarriġ li għamiltu, x'taħseb li qed iwassal biex 80% tal-investituri jgħidu li Malta hija attrajenti għall-investiment? Aħna kif qed tajt inti sew nagħmlu dal-istħarriġ u jiena nagħmlu dal-istħarriġ fejn intervistaw in-nies barranin li qed jinvestu f'Malta. Issa meta tajt 80% qed tajt 4 minn kull 5 investituri qed jgħidu li Malta aħna l-kelma li nużaw hija attrattiva, attraenti, attractive. Li naħseb hija numru tajjeb huwa sinjal tajjeb. In-nies ukoll insaqsuhom għalfejn qed isibhom Malta attraenti u jekk naqbadlek l-ewwel 3 raġunijiet li jsemmu huwa l-istabilità soċjali tal-pajjiż, il-fatt li aħna u Malta għandna ċertu tranquillità, nies iħossuhom safe biex jinvestu, isemmu wkoll il-sistema fiskali tagħna, sistema ta' taxxa li hija attraenti hawn Malta, u jsemmu wkoll l-istabilità nerġgħu stabilità tas-sistema, ħnu żgħar daqsxejn kliem komplikat, l-istabilità tas-sistema regolatorja, legali, il-fatt li hawn Malta liġijiet ma naqbdux noħorġu millum għall-għada, in-nies għandhom ċertu trasparenza, in-nies jistgħu jitkellmu mal-nies fil-gvern, li jew kollha pożittivi. Ġifieri minn 3 affarijiet semmejt darbtejn l-istabilità. Yes, dik hija. L-investitur ifittex
mhux biss li jaqla l-flus, imma biex jagħmlu jfittxu anke f'serħan il-moħħ. Definitely. Għaliex, għax inti jekk ħatinvesti ħatpoġġi flusek, m'intix qed tgħid minn sena l-oħra trid l-investiment, trid tinvesti u tieħu redditu mill-ewwel biex tieħu redditu tiegħek hemm numru ta' snin. Allura qed trid jistenna u importanti li jgħid mhux dis-sena naf xi jiġri, merba sena oħra ma naf xi jiġri, dik is-serħan ta' moħħ dik l-istabilità hija importanti ħafna. Forsi naqbes punt daqsxejn ieħor inna nagħmlu waħda s-survey aħna. U forsi wieħed li jrid joqgħod attent ukoll huwa li d-trend naqset fuq matul dal-aħħar 5 snin. Allura għalkemm il-figuri tajbet nitkellmu 4 il-5. In-numri kienu kun ikbar jenna f'5 snin ilu. Wieħed allura ma jridx ikun kompjaċenti, naħseb huwa figura tajba, ma wieħed dejjem irid jaħdem. U aħna lin-nies ukoll ngħidulhom x'hemm bżonn li jsir aħjar. U naħseb huwa dejjem importanti li wieħed jaħdem fuq dawk il-fatturi fejn forsi wieħed jista' jmur aħjar. Nidħlu fihom ukoll, però fl-aħħar xhur Malta kisbet riżultati pożittivi f'diversi oqsma fosthom it-tkabbir ekonomiku u l-qasam tal-impjiegi fejn ir-riżulta li Malta għandha t-tielet l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Inti ġej minn kumpanija anke li tagħtu konsulenza lil dawn id-ditti kbar li jkunu qegħdin iħarsu lejn pajjiżi bħal Malta u pajjiżi oħra anke fl-Ewropa. Meta jkollok dat tip ta' riżultati, x'messaġġ ikun qed jintbagħat barra dwar pajjiżna? Yes. Aħna fil-fatt ħansemmi daqsxejn inizjattivi oħra li nagħmlu. Aħna għal dal-aħħar 5 jew 6 snin nagħmlu xogħol ieħor. Għandna arranġament ma' ditta ta' forecasting li tagħmel tbassir ekonomiku, jisimha Oxford Economics, li hija ditta rinomata ħafna, illi tiġi rrejtjata mis-Sunday Times Ingliża wara waħda mill-aqwa forecasting agencies. U kull 3 xhur nagħmlu forecast għal kull pajjiż fil-Eurozone, inkluż Malta. L-aħħar stħarriġ li għamilna ma' Oxford Economics ippreżentajni ġimgħa ta' ilu fejn kellna l-Ministru tal-Finanzi u kellna numru ta' nies kemm mill-ambjent politiku kemm mill-ambjent ta' business. U kien hemm ċertu numri tajbin, pereżempju Malta kif tajjeb inti fit-2014 imbassra li kollha t-tielet l-inqas unemployment rate fil-Eurozone. Qed nitkellmu t-tielet l-inqas wara l-Ġermanja wara l-Awstrija. Anki bħala tkabbir ekonomiku, GDP growth. Għanda growth rate li hija aħjar mill-Eurozone average. Aħna Oxford Economics se tibassru growth rate ta' 2.4% għas-sena d-dieħla. Li huma kollha tajbin. Issa, ukoll għandna nqablu mal-Eurozone jew għandna nqablu mal-qbija tad-dinja. Mal-Eurozone qed immorru tajjeb. Forsi wkoll wieħed dejjem bħala Malta tajt fejn nistgħu mmorru aħjar. Forsi wieħed ma jqabbilx biss mal-Eurozone ma jqabbel mal-pajjiżi barra mill-Eurozone. Pajjiżi barra mill-Eurozone? L-Istati Uniti? L-Istati Uniti, il-pajjiżi li sejrin tajjeb ħafna bħal Far East, fejn għatem aħna ngħidulhom rapid growth markets. Fejn hemm ċertu tkabbir l-Indja, ċina, dal-pajjiżi som għandhom żgħar ġodda, fejn hemm ċertu tkabbir. Dawk il-pajjiżi sejrin tajjeb. Aħna din fl-Ewropa, ġifieri naħseb mingħajr ma tliet mal-Ewropa tqabbel anke meta nqabdu l-Oxford Economics nqablu mal-Ewropa. Però tajjeb li wieħed jara dejjem il-bot minn xtutna biex tajt fejn nistgħu mmorru aħjar. Anke li inti semmejt iċ-Ċina u l-Indja inti qed għadhom żgħar ġodda. Mhux għadhom żgħar il-kelma żgħid mhux għadhom ġodda. Illum ma tantx ma tista' tgħid għax huma fost l-iktar potenzi qawwija fid-dinja. Definitely, yes. U anke f'templu aħna nagħmlu tbassir ieħor li huwa dak li ngħidulhom rapid growth markets, Indja, Ċina u dat tip ta' pajjiżi. Ħafna mit-tkabbir ukoll li jsir fl-Ewropa huwa marbut ma' tkabbir ta' dal-pajjiżi, ġifieri dal-pajjiżi they slow down jekk inaqsu huma, ikun hemm ukoll slow down fl-Ewropa. Yes, illum qed isiru muturi tad-dinja. Ġifieri importanti li qed iżomm anke relazzjoni magħhom f'dik li hija investiment ekonomija. Yes, mela, yes. Fl-istħarriġ li għamiltu fost l-investituri kien hemm 56% f'dawk li huma kumpaniji qalu li għandhom skop li jkabru tul is-snin li ġejjin. Fil-waqt li 59% jaraw li 10 snin oħra ikunu għadhom f'pajjiżna. Dawn in-numri kif tinterpretom? Huma tajbin, huma jistgħu jkunu ħafna aħjar? Le, naħseb din l-istatistika nagħtiha ħafna importanza, speċjalment meta nqablu ma' starriċ ieħor f'pajjiżi oħrajn. Id-dinja tinbidel, aħna minna dil-konferenza li kienet qed tħares isu 50 sena ta' investiment faqgħu Malta. Issa minn 50 sen ilu, Malta nbidlet ta' taħt fuq, dak iż-żmien kien ikollna textile industries marbutin ma' ċertu industrija, illum għandna industriji mod ieħor.
Mela l-lum il-ġurnata t-nejxu f'dinja li mux tinbidel kull 50 sena, tinbidel kull sentej, kull 3 snin, forsi anke kull sena, x'kollox qed jinbidel. Mela l-fatt li għandek iktar minn nofs il-kumpaniji qed jgħidu jew iridu jkabru, jew jaraw li jibqgħu f'Malta, huwa sinjal pożittiv. Forsi wieħed jgħid għalfejn mhux 100%, 50%, però naħseb qed ikun realistiku wkoll, id-dinja tinbidel. Ġifieri l-fatt li għandna iktar minn nofs il-kumpaniji jridu jkomplu huwa żgur sinjal pożittiv. Nippruvaw nġubu dak il-numru 100%, iżgur. U naħseb rridu nkomplu naħdmu biex kemm jista' jkun il-kumpaniji li għedinaw kollha jibqgħu. Però realistikament ċertu kumpaniji u kumpaniji ġodda jridu jidħlu. Li wieħed jibqa' jaħdem, di hija challenge di tal-investiment li wieħed dejjem irid jibqa' jaħdem fuqha. Id-dinja tinbidel madwarna li wieħed jibqa' attiv biex kemm iżomm li għandu. U kemm wieħed ikun realistiku li d-ditti li għandna hemm ċans jinbidlu ma' żmien li ġejjin. U l-industriji ġodda ditti ġodda jiftu forsi anke l-industri li għandna jibdew jagħmlu affarijiet differenti għaw Malta. Wieħed dejjem irid jibqa' open u forsi niġu għal affarijiet oħra li ġew mitkellma fil-konferenza li għamilna. U 56% li qed jgħidu għandhom il-ħsieb li jkabru? Mnej ġejjin forsi? Iva. L-iktar li ġejjin huwa mis-servizzi, mis-setturi finanzjarji u s-servizzi. Fejn ottimizmu fuq Malta. Settur ieħor pereżempju li għala ċertu prominenza wkoll fis-server huwa s-settur tal-iGaming. Inqas challenge, inqas optimisti huwa s-settur tal-manifattura. Però forsi di mhix daqshekk sorpriża x'illum il-manifattura hemm kompetizzjoni kbira ġejja minn dal-pajjiżi li semmejna. Llum laqas biss titkellem fuq iċ-Ċina, titkellem ukoll fuq il-Vjetnam fejn in-nies qed jimmanifatturaw iktar. U Malta dejjem tittara fejn terġa' tivvinta ruħha dejjem fil-manifattura. Il-manifattura wkoll huwa settur wiesa' meta nitkellmu manifattura mhux qed nitkellmu bil-fors nagħmlu qliset jew nagħmlu l-qomos. Qed nitkellmu manifattura tista' tfisser ħafna affarijiet illum il-ġurnata. Irridu ngħinu wkoll biex inkunu aktar kompetittivi. X'jista' jsir biex inkunu aktar kompetittivi? Aħna wkoll insaqsuhom in-nies, ngħidulhom x'għandna xi tridu hawn Malta biex tkun iktar kompetittiva. Fattur li joħroġ ħafna huwa tnaqqis fil-burokrazija, ġifieri dejjem importanti li minnaħa x'jista' jagħmel il-gvern iktar jagħmilha faċli biex il-business jiftaħ u jnaqqas il-burokrazija. Issa l-burokrazija kelma kbira tfisser ħafna affarijiet. U naħseb wieħed jkollu moħħ miftuħ biex jara dejjem iktar biex tagħmilha faċli biex in-nies jitkellmu. Vantaġġ qed nistaqsik x'nistgħu nagħmlu aħjarna li wkoll x'inhu tajjeb. Vantaġġ li jsemmu dawn l-investituri hawn Malti u aħna pajjiż żgħir huma laj aċċessibbli. Dak irdu nżommu il-vantaġġ tagħna mhux nagħmlu l-isvantaġġ tagħna. Ħaġa oħra li n-nies isemmu repetutament hija l-bżonn li niżviluppaw l-skills, l-istħarriġ tan-nies biex ikun jista' jaqbel ma' dawn l-investituri x'għandhom bżonn. Issa forsi kieku dal-istħarriġ sar 15-il sen ilu, 20 sen ilu, forsi kienet tkun faċli għax tkun taf x'tib ta' ditti ħajjiġu li qed jiġrilhom il-ġurnata huwa qed ikollna ħafna ditti affarijiet jagħmlu ġodda, affarijiet kreattivi, affarijiet fl-IT, affarijiet fuq l-internet. Fej diffiċli biex bil-fors tkun taf x'ħajġri sentej oħra tlessin oħra forsi laqas id-ditti stess ma jafu. Anke s-sistema edukattiva tagħna tkun waħda li tinbidel ħin kollu. Assolutament, tkun tinbidel ħin kollu u trid tkun ħanajt nusa forsi kelma Ingliż hand in hand, tkun hand in hand mal-industrija u tkun lesta tkun proattiva ħafna li naraw l-industrija x'għandha bżonn biex din mill-ewwel tinbidel. U hija challenge mhux faċli, issa meta nitkellmu fuq Malta rridu niftakru dejjem aħna x'vantaġġi kbar għandna. Insa t-turizmu fejn forsi għandna post sabiħ. Imma meta niġu għall-industrija il-lokazzjoni tagħna aħna fejn qegħdin f'nofs il-Mediterran u wkoll in-nies li għandna mela dawk in-nies irridu nibżgħu għalihom u nkomplu nħarġuhom biex aħna nistgħu ngħinuhom jilqgħu l-opportunitajiet li d-ditti li jiġu Malta joffrulhom. Il-kost huma xkiela l-kompetittività u jekk iva x'tib ta' kost jistgħu jkunu xkiel? Ara, il-kost huma xkiel, issa meta niġu eżempju għal-labor costs, il-kost tal-ħaddiema, għadhom kompetittivi. Issa tinsewx aħna naraw firxa mhux ħażin ta' industrija, mela f'ċertu industrija, pereżempju s-servizzi finanzjarji, l-iGaming, hemmhekk Malta toħroġ kompetittiva ħafna għaw Malta l-ispiża tal-ħaddiema hija relattivament baxxa. Meta niġu għall-manifattura inqas minn hekk. Jiġifieri tittara skont liema industrija, però costs, l-ispejjeż huma fattur importanti. Imbidlu mej industrija l-oħra, ġifieri noqgħod attent pereżempju ngħidlek l-ispiża tal-ħaddiema hija baxxa u Malta skont tal-liema industrija qed nitkellmu. U għed dejjem irid jara meta jara xi jsir, jara għal kull industrija x'hemm bżonn isir.
Forsi l-aħħar mistoqsija li xil-ħin itir għal din konferenza kilkom Malta l-Alistair Campbell, ex kap tal-komunikazzjoni tal-ex Prim Ministru Tony Blair u strateġista ewlieni fil-gvern ta' Tony Blair u ex Prim Ministru Pollak. Intom kellkom iċ-ċans li tqattaw ħafna ħin magħhom bejn seminar u ieħor, workshop u ieħor. X'impressjoni ħadu ta' pajjiżna? Qed issemmi l-konferenza tagħna aħna kellna fuq minn 400 ruħ. Dija konferenza li bdiet, l-idea tagħna ta' konferenza hija xi ħaġa li bdiet xi ftit snin ilu, kienu konna 50 ruħ, is-sena l-oħra kellna 150 ruħ, is-sena rridna noħorġu daqsxejn iktar namlu dibattitu ikbar u naħseb li rnexxilna sew. Kien għal Alistair Campbell u nies oħra fil-fatt. Jien naħseb huma joħorġu ħadu kost ħafna u Malta u naħseb huwa fattur tajjeb li meta n-nies jiġu Malta jaraw li dak li qed ngħidu f'dawn l-istudju fil-fatt huwa veru. Jiġifieri jiġu jaraw il-firxa ta' industrija li għandna li mhux bis-servizzi imma wkoll manifattura. Konna fortunati anke bit-temp. Jiġifieri l-aħħar darba li kien hawn Alistair Campbell mid-dera, jew mhux l-aħħar darba milli kien hawn, kien meta kien hawn is-summit ta' bej Bush u Gorbachev. U t-temp ma kienx daqwa riklam għal Malta. Insertajna fortunati li t-temp kien sabiħ ħafna d-darba. Sur Attard, grazzi ħafna illi kont magħna ta' dawn il-ftit minuti fejn tħanna f'aktar dettal dwar l-istħarriġ li għamlet id-ditta l-kumpanija EY. News.mt jissokta b'aktar servizzi. Se nitkellmu issa dwar il-proġett ta' kontra l-arar, proġett mixtieq anke għaliex beda jħalli r-riżultati tiegħu fħal qormi. Lokalitajiet oħrajn se jkunu qegħdin jibbenefikaw mir-riżultati ta' dan il-proġett. Abraham Abela żar il-perit tal-proġett. F'pajjiżna mal-tempata taf tħalli ħerba sħiħa. Fil-fatt, ix-xeni ta' toroq marqa huma xi ħaġa komuni wara xi jumejn xi taqlil u l-lokalitajiet milquta huma diversi. Biex tittaffa din il-problema, bħalissa jinsabu għaddejjin 5 proġetti li flimkien se jkunu qed nisolvu din il-problema fuq bażi nazzjonali. Il-5 proġetti jinġabru taħt il-kappa ta' proġett wieħed, il-proġett nazzjonali għat-taffija tal-arar. Iltqajna mal-perit Kar Mifsud Borġ. Għal-perit Mifsud Borġ il-proġetti l-kbar huma xi ħaġa ta' kuljum. Fost il-proġetti li ħadem fuqhom hemm il-bini tal-breakwater li hemm ħdejn il-Port Ħieles, il-Ground Nazzjonali f'Taqali u l-mini taħdejn l-ajruport. Iżda din id-darba qed imexxi proġett li kważi huwa mifrux mal-pajjiż kollu. Għandna komponent li kien bini ta' ġibjun kif jispiċċaw witolli għal-gżira. Barra minn dak għandna l-proġett li qegħdin bħalissa hekk Ħarqormi bejn Ħarqormi u l-Marsa. Għandna l-komponent Ħażebbuġ fejn hemmhekk għamilna sensiela ta' mini. Mbagħad għandna l-komponent ta' Ħażabbar fejn għandna bejn 3 kilometri u nofs ta' mini. Mbagħad għandna l-komponent il-kbir li aħna ngħidu l-Kabbir Kirkara li jibda min-naħa tal-Mosta, kemm ukoll min-naħa ta' Witinċita u jinaqdu bir-Kirkara mbagħad bħala mina toħroġ tiżbukka ġo Taxbiex. Ta' sikwit u mill-mistoqsija li x'dawn il-mini jisbukkaw fil-baħar u għalhekk f'pajjiż nieqes ferm ir-riżors importanti tal-ilma se jkun qed jintrema ħafna minnu. Pretendejna spjegazzjoni mill-perit tal-proġett. Fil-bidunet meta bdejna naħsbu għall-proġett, bdejna naħsbu biex kemm jista' jkun nżommu minn dak l-ilma. Però meta għamilna kalkoli ekonomiċi fuq il-proġett, tant tiġi tiswa l-infrastruttura biex inti żomm kwantitajiet kbar ta' ilma u wkoll m'għandekx fejn għaliex tista' tgħid kull fejn jgħaddi dal-ilma huwa mibni llum, ġifieri titmur taħt l-art. Rid jiġi proġett daqs li hu 3 darbiet. Il-proġett kollu mistenni jiswa madwar 53 miljun euro, 85% minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. L-iktar parti li se tiswa flus hija dik ta' Birkirkara, fejn l-ispiża tlaħħaq 30 miljun euro. F'Ħarqormi u l-Marsa wkoll sar xogħol kbir. Primarjament saru kalverts kbar biex l-ilma jgħaddi minn ġofihom u mhux minn fuq it-triq. Sar ukoll ġibjun fil-Gżira li huwa fond żewġ sulari u jiflaħ 10,000 metru kubu tilma. F'Ħażabbar qed issir mina wiesa 3 metri.
Din hija l-mina bejn Ħażabbar u Itilajn. L-ilma li jinġabar f'din il-mina li hija 3 km twila jintrema far id-duħħan li jiġi bejn ix-Xara u Ħażabbar. Jaħdmu fuq il-proġett kollu kemmu hemm iżjed minn 160 ħaddiem, bl-ikbar numru jkunu impenjati fuq il-komponenti ta' Ħalqormi u Birkirkara. Il-komponent ta' Ħalqormi u tal-Gżira jinsabu lesti, filwaqt li dawk ta' Ħażebbuġ u Ħażabbar se jkunu lesti sal-aħħar tas-sena. Il-komponent ta' Birkirkara għandu jitlesta sa nofs is-sena d-dieħla. U tal-imsida meta se jibda, staqsejna. Il-perit Karm Mifsud Bord spjega li ma saru l-ebda proġetti fl-imsida minħabba li l-ilma se jinqabad minn qabel filwaqt li l-kalverts li hemm fil-lokal huma biżżejjed biex jikkontrollaw l-ilma tax-xita. Ix-xogħol kien iktar komplikat għaliex kellu jsir spustar ta' ħafna cables tad-dawl, mains tal-ilma u sistemi ta' drenaġġ waqt li sar ix-xogħol. Iżda x'kienet il-problema li kienet qed tikkawża l-arar fil-lokalitajiet Maltin? Waħda mill-problemi ewlenin hija l-iżvilupp fil-widien. Biżmien daw il-postijiet imbnew komple saru triqat, jiġifieri saru triqat minn fejn għaddu l-karozzi, naturalment l-ilma x'imkien irid imur. L-arar seta' jittaffa wkoll permezz tal-bjar, xi ħaġa li ma kinitx segwita minn kulħadd. U biex bir jinbena fejn diġà huwa lest se jinqalgħu numru ta' intoppi. L-ewwel ħaġa taqla pandemonju għax titkisser affarijiet lesti. Biex iġġib fondi għalihom mill-Unjoni Ewropea ma għandek ċans għaliex missattik fondi biex inti tirranġa fej ir-regolamenti inti ma mxejx magħhom. Ġifieri ikollu joħroġ il-fondi kollha l-Gvern Malti għadi. Għalkemm kif rajna lan tal-proġett huwa li jtaffi l-arar, dan ma jfissirx li ma sar sforz biex jinżamm xi ilma. Allura mbagħad ħsibna biex kemm jekk jista' jkun nagħmlu proġett pilota fejn inżommu parti minn dak l-ilma meta x-xita tkun xita normali ngħidulu. Bħalna dras Birkirkara aħna kapaċi nżommu kull darba li tagħmel xita normali 30,000 metru kubu tilma fil-mini. Mbagħad dak nippumpjawhom ġol ġibjun li bnejna l-Gżira fejn l-ilma minn hemmhekk jiskula l ġod sottoswol. Barra minn hekk minn Itilajn jista' jkun ippumpjat 10,000 metru kubu ta' ilma. Fiż-żewġ każi fejn hemm il-ħruġ taż-żewġ mini se tinbena substation li se tippumpja l-ilma lejn il-Gżira. Huwa stmat li permezz ta' din il-proċedura ikunu rriċiklati 300,000 metru kubu ta' ilma. Dan meta mqabbel mal-1,000,000 metru kubu ta' ilma li jinħoloq wara mal-tempata qawwija. Dan il-proġett huwa wieħed mistenni ħafna u residenti f'postijiet li normalment jerqu qed jittamaw li fil-lokalitajiet tagħhom iħalli l-effett li ħalla f'Ħalqormi biex huma wkoll ikunu jistgħu jitkellmu bħal residenti qriema li ltqajna magħhom wara l-maltemp li għamel ftit iktar minn ġimgħa ilu. Konna naraw maltempata ġejja qas norqdu bil-lejl għax ġieli telali anke mill-ġol letterbox daħalli l-ilma. L-arar li kien jgħaddi. Faqali il-bibin, kollox barra, karozzi merqin u dejjem inwerrin. Għalija nħossu li ħaddem 100%. Għax bħalissa għadu għaddej l-ilma minn taħt dak jekk għaddej fi triq dak l-ilma li għawek. Ġifieri ma naħsebx nkunu kontenti aħjar minn hekk. Inħeġġiġkom iżżuru l-paġna ta' One News fuq Facebook u tistgħu issegwu dan il-programm ukoll permezz ta' channel ta' One News fuq YouTube. B'hekk ġejna fit-tmiem ta' dan il-programm. Grazzi tal-li segwejtuna.